Il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana ikkonferma kif il-Partit Nazzjonalista ikkopja preċiż dak li kien qalu fi frar li għadda f'diskors fil-Parlament wara t-tnaqqis ta' taxxa li se jgawdu il-familji bluliet u għal dan waqt li kienet jieħu sehem fil-programm Awla fuq One f'dibattitu mal-kellim Nazzjonalista għall-Finanzi Adrian Delija. U l-kap tal-Partit Nazzjonalista, Dr. Alex Borch, ikkopja, kelma b'kelma, dak li jiena kontet fi frar. Issa fi frar apposta la nkun qed impenġi ma ngħidx dak kollu li qed naħseb. U allura l-Partit Nazzjonalista, il-kap, ikkopja dak li qed sa frar. Spjega li dak li qal fi frar kien għadu ħsieb u din il-miżura ġiet aktar sviluppata u l-miżura mħabbra fil-budget nhar it-tnejn kienet ferm aħjar minn dak li wiegħed il-Kap Nazzjonalista. Dwar il-pre-budget document tal-Partit Nazzjonalista, l-eks Kap Nazzjonalista Adrian Delija qal li ma kienx deċiżjoni tiegħu biss li dan ma joħroġ. Inti saqsejt li kieku x'nagħmel jien. Kieku jien kelli iktar żmien, kont niprofa għax mhux deċiżjoni tiegħi biss, kont niprofa iva għax naħseb li għandu jsir, nikkonvinċi il-partit illi għandna narġaw nibdew nagħmlu. Mela tikkonferma li Graham Bencini u Ġeron Caruana Cilia m'għamlux biċċa xogħol tajba ħafna. Mhux qed ngħidlek, id-deċiżjoni kienet tal-partit kont inkluż fiha jiena. Sadan it-tant, waqt li ħadu sehem fi programm ieħor din id-darba realtà fuq ix-xandir nazzjonali, Delija wkoll ikkonferma li l-pre-budget document nazzjonalista ma sarx minħabba diskwit u leaks fl-aħħar snin. Oriġinarment ir-raġuni kienet illi kien hemm xi diskwit f'dan il-dokument ta' leaks u mhux leaks u affarijiet interni. Ma baqax isir. Dini it-tielet sena konsekuttiva li l-Partit Nazzjonalista ma ppreżentax il-pre-budget document dan wara l-sena l-oħra dokument nofs kedda ġie żvelat mill-Partit Laburista waqt li l-Partit Nazzjonalista ipprova iżommu mistur. L-esperti li ntalbu il-pariri mill-istess Partit Nazzjonalista kienu qalu li dan kien nieqes mis-sustanza.